Il-klabb tal-futbol tal-Imtarfa Youth Nursery jingħata materjal ta' taħriġ mill-Fondazzjoni għal-Logħob Responsabbli bħala parti mill-ħidma li din tagħmel fil-komunità biex tqajjem kuxjenzja dwar vizzji relatati mal-logħob. L-għan ħarju li dawn it-tfal jitgħallmu minn issa jiddistingwu bejn logħob responsabbli u l-użu eċċessiv tal-internet jew logħob ieħor. Dan anke bħala prevenzjoni ta' mġiba perikoluża li taf twassal għal xi vizzju. B'kollox 70 tifel u tifla tal-lokalità se jgawdu minn taħriġ aktar b'saħħtu mill-klabb. Spiteri, il-President tal-klabb, iddeskriva l-għotja mill-Fondazzjoni bħala ġest li se jgħin biex il-materjal disponibbli għal-lezzjonijiet ikompli jitjieb. B'din l-għajnuna nkunu nistgħu ngħidħu iktar l-objettiv tagħna li nħajru iktar tfal jiġu hawnhekk u nkomplu fil-ħidma tagħna tal-volontarjat biex fl-aħħar mill-aħħar jitfal jikbru b'mod komplet f'dak li huwa sportiv anke dak li huwa edukazzjoni f'post u ambjent san minn kollox. Dan kien sentiment li qasmuh ukoll it-tfal illi se jgawdu. Ovvjament tkun hemm bilanċ bejn it-tnejn, imma naħseb nippreferi nilagħab logħba futbol minflok. Kieku m'għandniex din l-għajnuna ma nafux ħafna futbol hawnhekk. Il-manager tal-Fondazzjoni Kevin O'Neill fisser l-importanza li dan it-tip ta' logħob ma jsirx l-unika priorità fil-ħajja ta' wliedna. U fil-fatt għan ieħor tal-Fondazzjoni hu li tipprovdi protezzjoni edukattiva kemm għal dawk iżgħar fl-età u anki dawk vulnerabbli. Jidrinna li bħala Fondazzjoni għandna ninvestu fil-verità f'attivitajiet fejn nistgħu nofru dawn l-alternattivi lill-tfal u żgħażagħ tagħna fejn dan il-ħin ikun imqassam ugwalment, il-ħin liberu tagħhom ikun imqassam ugwalment. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvja Xkembri spjega illi il-Fondazzjoni se ssaħħaħ il-ħidma tagħha biex tgħin organizzazzjonijiet simili isaħħu s-servizz tat-attività fiżika illi jipprovdu lit-tfal u liż-żgħażagħ tagħna. Kien għalhekk li tajna dik id-direzzjoni sabiex ngħinu l-Imtarfa, dal-każ Imtarfa Nursery, però wkoll issa aktar quddiem ħankun qed naraw inizjattivi simili ma' diversi organizzazzjonijiet sabiex inkomplu nassistu ħalli t-tfal tagħna nkunu nistgħu nofrulhom taħriġ bħal dan u anke attivitajiet alternattivi għal vizzji li jista' jkollu l-madwar.